It-tielet surplus konsekuttiv fil-kontijiet tal-gvern u dovut għad-deċiżjonijiet ta' dan il-gvern, deċiżjonijiet li minkejja li swew il-flus qed joħolqu iżjed opportunitajiet. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna fil-berġa ta' Kastilja. Qalu li dan is-surplus qed ikun strumentali għal diversi miżuri li minnhom qed jibbenefika l-poplu Malti u Għawċi. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li mingħajr dan is-surplus il-gvern ma setax idaħħal miżuri ewlenin fosthom iċ-child care b'xejn, rivużjoni tat-taxxa lil aktar minn 207,000 ħaddiem u trasport b'xejn għall-istudenti kollha. Spjega li minkejja li dawn il-miżuri jiswew il-flus qed joħolqu iżjed opportunitajiet. Huwa permezz tek li qed jiżdiedu l-pensjonijiet, huwa permezz tek li qed jiżdiedu l-benefiċċji, huwa permezz tek li qed nagħtu it-tax refund, huwa permezz tek li qed inżidu l-kundizzjonijiet tal-ħaddiema li sa ftit tas-snin ilu kienu qegħdin fil-prekarjat u fadlilna x'namlu f'dan ir-rigward, huwa permezz tek li qegħdin inżidu n-nefqa fl-infrastruttura ta' pajjiżna. Il-Prim Ministru qal li s-surplus qed isir mhux għax il-gvern mhux qed jonfoq iżda għax mara strateġija ekonomikament iżjed realistika. Fil-fatt spjega kif il-gvern qed jara li dħul ipaċi in-nefqa tiegħu fil-waqt li ma żied l-ebda taxxa ġdida. Dħul huwa aktar mill-ħruġ fil-waqt li qed naqtaw it-taxxi, fil-waqt li qed inżidu l-benefiċċji huwa kisba kruċjali għall-ekonomija tagħna, kisba kruċjali għall ħaddiema, kisba kruċjali għall middle class u għan-nies tan-negozju kollha kemm huma. Il-Prim Ministru spjega li s-surplus ta' din is-sena li hu t-tieni l-ogħla fl-Unjoni Ewropea mhux daqstant qawwi daqs is-sena l-oħra għax il-gvern żied in-nefqa tiegħu fi proġetti kapitali. Għandna surplus sostanzjali ta' 2%, ġifieri iktar minn kwart ta' biljun euro, 250 miljun, kwart ta' biljun euro minkejja li għamilna waħda jekk mhux l-ikbar nefqiet fl-infrastruttura fl-istorja ta' pajjiżna. Fil-fatt iż-żieda fil-nefqiet kapitali fil-2018 kienet 50% aktar minn dik tas-sena ta' qabel. Li kieku ma nfaqniex dawn il-flus fi proġetti kapitali fosthom f'toroq affarijiet oħra, konna nerġgħu nirreġistraw surplus ta' kważi 9 biljun. Fl-ispjega tiegħu il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna qal li minn deficit ta' 250 miljun euro fl-aħħar sena ta' Gvern Nazzjonalista iddawwar f'surplus ta' 250 miljun is-sena li għaddiet. Il-Ministru Scicluna qal li jekk jitneħħa dħul mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment xorta waħda il-pajjiż jirreġistra surplus. Jiġifieri qegħdin nuru illi biex inneħħu kull dubju il-Gvern kapaċi joħsib il-targets tiegħu fiskali bil jew mingħajr din l-iskema. L-iskema qed tgħin ħafna biex kontra li isir fil-passat minflok ikabbar id-dejn qiegħed iċekken id-dejn ukoll. Il-Professur Scicluna qal li minkejja li d-dejn tal-pajjiż naqas minn 70% għal 46%, il-Gvern xorta waħda jrid jissellef madankollu qal li dan is-surplus qed jgħin biex il-pajjiż iħallas anqas fi maxxijiet. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.